X'inhi l-esperjenza tal-fidi tagħna fuq il-livell internazzjonali meta naraw tant gwaj, diżastri naturali, naraw tant gwerer. Int kif temmen, int kif tibqa' temmen, u int fiex tibqa' temmen. U l-viżjoni tiegħek ta' Alla liema waħda hi f'dawn il-momenti. Jekk hix il-viżjoni ta' Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, jekk hux Alla tibda toħloq dak il-ħin għal diversi raġunijiet. L-esperjenza tal-fidi eżistijaj se tibqa l-ikbar sfida li aħna nsara l-lum 2008 se jkollna biex niffaċċjaw issa u fi żmien li ġej fil-Knisja li aħna qegħdin ngħixu fiha. U din l-esperjenza tal-fidi eżistijaj mhix bis-sfida li aħna nridu nġorru lejn is-soċjetà li titlobna biex nagħtu kont tal-fidi tagħna. Imma l-esperjenza tal-fidi tagħna tibqa' sfida wkoll anke fl-istess Knisja. Fil-Knisja li aħna ngħixu, għaliex minkejja li aħna l-koll mamdin, ma naħsbux li għandna l-koll l-istess esperjenza tal-fidi. Minkejja li forsi nistgħu nkunu nsara committed, nsara nistgħu nkunu impenjati sew fi dan il-Knisja, ma jfissirx li l-koll kemm aħna għandna l-istess esperjenza ta' Kristu, ma jfissirx li għandna l-istess motivazzjoni għalfejn qegħdin preżenti naħdmu fl-għalqa tal-mulej. Hija l-isfida tal-esperjenza tagħna ta' kif qegħdin nemmnu, x'qegħdin nemmnu, f'min qegħdin nemmnu. Imma fl-esperjenza tiegħek. Ħaġa noqogħdu attenti eżisti meta qegħdin nitkellmu mill-esperjenza tal-fidi tagħna llum hija sfida. Noqogħdu attenti li din ma nagħmluhiex esperjenza personali, xi ħaġa tiegħek. Aħna bħala nsara ngħixu f'komunità fi Knisja. L-esperjenza tal-Alla hija personali hija tiegħi, però hija esperjenza komunitarja. Hija esperjenza li l-mulej Ġesu jagħtili fiħdan komunità, fiħdan grupp li huwa jpoġġini fih, fiħdan il-Knisja tiegħu. Allura eżisti bħalma l-kontenut tal-fidi tagħna dak li jiena nemmen, pereżempju jiena nemmen falla Trinità. Ma jistax jiġi nisrani ieħor li jiena nemmen falla li hemm 4 persuni ma jkun nisrani xejn. Ġifieri il-kontenut tal-fidi tagħna bħala nsara huwa dak li għaddetilna l-Knisja u l-kelma tagħna. U l-istess ħaġa l-esperjenza tagħna tal-fidi tagħna mhix xi ħaġa li nivvinta jien imma hija xi ħaġa li mulej jagħtili fil-Knisja tiegħu u li għandha dimensjoni qawwi ta' ħajja komunitarja. U allura eżisti jridu narfu għax din tista' tkun tendenza li jiena nfittex li nagħmel din l-esperjenza ta' Kristu ma' waħdi mingħajr il-Knisja. U hawnhekk eżisti naraw li dak li għedna l-fidi applika l-qdusija, x'il-qdusija x'inhi? Il-qdusija hija li tħalli lil Ġesu jgħix fik. U Ġesu jgħix fik bil-fidi. U għalhekk hemm rabta kbira bejn dan id-diskors tal-fidi u tal-qdusija. Jekk inkunu nistafidi nkunu qattisin. U l-qdusija tistijaj tidher fik minn ma tpaċpaċ, minn ma fejn tgħid xejn, mhux għalfejn tagħmel nofsijat parla kif għamiltin issa. Il-qdusija toħroġ minnek mingħajr ma tgħid xejn għax il-preżenza ta' Kristu qim il-Kristu bil-fidi f'qalbek u Kristu jirradja minn ġewwa fik. Dik id-qdusija eżisti, id-qdusija mhix tant x'nagħmlu, il-qdusija x'aħna. Fl-aħħar mill-aħħar fil-ġenna ma ħanamlu xejn partikolari, imma se nkunu qaddisin, ma ħanamlu xejn li finfaħru l-Alla, nintalqu f'idejh ngħixu fl-imħabba tiegħu. Għalhekk Ġesu qalilna kunu qaddisin bħalma qaddis huwa jien. Għenu l-qawdi l-istedina eżisti li nħallu tas-sew il-mulej jgħix fina xu bissu l-qaddis. U jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slema.